Malta se tospita l-laqgħa li jmiss tal-Med5 wara qbil bejn il-Ministri waqt summit li sar fl-Italja. Għal din il-laqgħa għolja li saret f'Napli, attenda f'isem pajjiżna il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Flimkien mal-Ministru Malti kien hemm il-Ministri responsabbli mill-Intern, il-Migrazzjoni u l-Ażil ta' Ċipru, il-Greċja, l-Italja u Spanja. Kien hemm preżenti wkoll il-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Interni u l-Migrazzjoni Magnus Brunner. Il-Ministru Camilleri nnota kif Malta għamlet titjib kbir f'dawn l-aħħar snin biex tindirizza l-isfida marbuta mal-migrazzjoni irregolari. Intqal kif is-sena l-oħra Malta reġistrat tnaqqis ta' 93% fin-numru ta' wasliet irregolari meta mqabbel ma' 5 snin ilu, filwaqt li r-rata ta' ritorni kienet qed tiżdied b'mod konsiderevoli sena wara sena. Il-Ministru enfasizza li hemm relazzjoni diretta bejn in-numru ta' wasliet irregolari u r-rata ta' ritorni, filwaqt li nnota kif dawn l-isforzi se jkomplu jissaħħu permezz tal-implementazzjoni ta' patt milħuq f'dan is-summit. Innota wkoll kif il-pajjiżi tal-Med5 qed jieħdu responsabiltajiet sinifikanti u għalhekk hemm bżonn li jiġi żgurat li l-isfidi li affaċċjaw il-pajjiżi Mediterranji fuq il-fruntiera Ewropea jiġu kkunsidrati sew. Il-Ministru Camilleri nnota kif id-dimensjoni esterna tal-migrazzjoni hi kruċjali biex jiġu indirizzati l-isfidi li jeħtieġu sforzi akbar fl-oqsma tal-prevenzjoni u ritorn. U laqab sodisfazzjoni l-proposta għal regolament tar-ritorn imnedija mill-Kummissjoni f'Marzu li fost elementi oħrajn tespandi id-definizzjoni tal-pajjiż ta' ritorn biex tippermetti b'mod ċar l-istabbilimenti ta' ċentri ta' ritorn f'pajjiżi terzi, l-introduzzjoni ta' obbligi għal dawk li jirritornaw biex jikkooperaw mal-awtoritajiet u konsegwenzi ċari f'każ ta' nuqqas ta' kooperazzjoni.